Sa ftit ta' snin ilu ħafna familji li kienu jridu jieħdu vakanza kienu jmorru għand operaturi u jieħdu ħsieb kollox huma. Illum iżda bit-teknoloġija, b'mod partikolari l-użu tal-internet, ħafna titjiriet u lukandi jiġu konfermati mill-individwi online. Proċess seħfef għall-konsumaturi imma anke għan-negozji. Kien għalhekk li l-Parlament Ewropew approva liġi ġdida li se tagħmel dan il-proċess aktar trasparenti bħalli ma' lukanda l-ewwel li titla' meta wieħed jibda jfittex. Fuq din il-liġi ħadem l-MEP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid-Demek li kien ir-rapporter tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat dwar l-affarijiet legali. Il-negozji żgħar iktar minn dawk kbar għandhom bżonn il-pjattaformi biex jilħqu lill-konsumaturi tagħhom. Għalhekk il-ħtieġa ta' ambjent li huwa iktar trasparenti u iktar ġust. B'mod partikolari ssir referenza għas-settur tat-turiżmu, settur li diversi unions Maltin tkellmu dwaru waqt laqgħa ta' konsultazzjoni mal-MEP Francis Zammid-Demek. Insemmi t-turiżmu għaliex hawnhekk min jaħdem fil-qasam tat-turiżmu irid aċċess iktar għall-informazzjoni. Informazzjoni dwar dak li jkun inġabar fuqhom stess. Fid-diskors tiegħu Zammid-Demek għamel referenza għal manifest li għadu kif ġie ppreżentat mill-Malta Business Bureau. Titkellem dwar għajnuna trasformazzjoni diġitali, għajnuna għall-innovazzjoni, għajnuna għal ambjent kummerċjali aktar ġust. Nemmen li dak li ħdimna fuqu da jindirizzah u bħala riżultat jagħti wkoll aktar ġustizzja lill-konsumatur li jsib dak li għandu bżonn u mhux biss dak li jiddettawlu il-pjattaformi l-kbar. L-importanza ta' din il-liġi semmit f'diversi żjarat li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qed jagħmel fil-ħwienet u n-negozji fl-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċin.